Għada importanti illi il-poplu Malti Wawċi jilqas-sejħa tal-Partit Nazzjonalista u jingħaqad vuċi waħda quddiem il-Parlament. Saħi dan ix-Shadow Minister Claudette Buttigieg waqt il-programm ta' Andrew Azzopardi fuq l-RTK fejn insistiet illi, preżentament f'pajjiżna, is-salta tad-dritt tinsab taħt teddida waqt illi l-work-life balance qed jintilef għal kollox. Għalhekk huwa importanti illi nies isemgħu leħinhom quddiem dan kollu. Tinkwieta ħafna u qed tinħoloq ħafna ukoll ansjetà fuq x'qed jiġri ġo pajjiżna, ir-rule of law. Il-kwistjoni tal-inkjesti maġisterjali aħna taf x'aħna ngħidu ġo dan il-pajjiż. Ġifieri qed nilagħbu bin-nar hawnhekk, qed nilagħbu bin-nar. U aħna lil dawn in-nies illi qed jgħidu isma' l-għoli tal-ħajja qed jaffettwhom, ir-rule of law, it-traffiku. Mela, l-unika ħaġa li għandek tagħmel hija li għada tingħaqad mal-Partit Nazzjonalista u tiġi tipprotesta l-beltu. Sejjer. Intant preżenti kien hemm ukoll ex-Ministru wissa backbencher Laburista Carmelo Abela fejn mistoqsi jekk jaħsibx li kellu jitħalla jirriżenja l-Ministru Byron Camilleri u sansitra jerġa' jintażel hu nnifsu bħala Ministru għall-Intern bella saħaq illi hija prerogattiva tal-Prim Ministru. Jiena lija kellu jirriżenja Byron Camilleri kif offra li jagħmel u tarġa' tkun inta. Emma sadika ja. Le, jiena nissekonda assolutament. 100% mela tajjeb, inti ħallas prezz u se nitkellmu fuq da. Inti tħallas prezz da. U dan illi ammettaw stess. Imma besa is the point, ġifieri Byron offra reżenja sa kellu jaċċetta l-Prim Ministru. Imma dak jara l-Prim Ministru, jiena m'iniex il-Prim Ministru, kun jomi Abela, imma m'iniex Robert, imma Carmelo. Finalment, mistoqsi dwar is-sigurtà u l-armata f'pajjiżna fost oħrajn u b'mod mill-aktar partikolari brabta ma' serqa ta' aktar minn 200 kg droga mill-barracks tal-AFM, id-deputat Laburista insista li qatt ma kellha sseħħ din is-serqa u qed jistenna l-eżitu tal-inkjesti. Min bdejna ninvestu fil-Special Operations Unit li huwa unit speċjalizzat fejn aħna kif jiddefendu l-barracks tagħhom għandhom problema. Ħarsu dik hija xi ħaġa naturalment wieħed jistenna l-eżitu tal-inkjesti eċetera li hemm. Nejt bla tlaqli għax jiena nħoss li di l-ħaġa li ġrat qatt ma kellha tiġri. Alright, jiġifieri jiena qed diġà fuq stazzjonijiet oħra jgħidu hawnhekk illum, però se naraw l-inkjesti se jiġu meġu. Francesco Catania, Net News.